Hekk kif infetaħ l-istaġun tas-sajf mod uffiċjali tnediet il-kampanja Safety at Sea li din is-sena se tkun qed tiffoka aktar fuq is-sigurtà marbuta mad-dgħajjes. Din il-kampanja se tkun qed teduka u tfakkar lil pubbliku dwar ir-regoli li għandhom jiġu segwiti kemm mill-għawwiema u anke mid-dgħajjes sabiex ikunu jistgħu jgawdu l-baħar mingħajr ebda traċedji. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm il-Ministru għat-Trasporti Jiem Borġ li spjega kif minħabba l-pandemija kienu ħafna aktar nies li għażlu jqattaw il-ħin fil-baħar u għalhekk jeħtieġ aktar prudenza. U appella sabiex l-għawwiema jibqgħu fiż-żona għall-hawn fġieħ is-sigurtà tagħhom. Huwa tenna li r-regolamenti tal-baħar qegħdin hemm mas-sigurtà ta' kull min jagħmel użu minnu. U għalhekk din il-kampanja se tkompli tarraf lill-poplu fuq dawn ir-regolamenti. Issa li bdejna s-sajf inkomplu nfakru lin-nies bil-fatt li iva jistgħu jgawdu l-baħar u għandhom jgawdu l-baħar, però hemm numru ta' responsabiltajiet, speċjalment fejn jidħlu nies li jagħmlu użu b'mod differenti minn qed jew qed juża d-dgħajjes u dgħajjes hemm tipi differenti. Allora b'mod responsabbli irridu naraw li l-għawwiema jgħumu fiż-żoni li huma allokati għalihom, imma anke s-sidien tad-dgħajjes u allura anke skont x'dgħajsa inti għandek jekk hux bil-magna, jekk hux bil-qoħ, jekk hux id-daqs iż-żgħir jew ikbar, ikun hemm rispett lejn xulxin. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Infurzar Marittimu Patrick Pollacco sostna li l-awtoritajiet se jkunu qegħdin jagħmlu minn kollox sabiex jaraw li kulħadd isegwi dawn ir-regolamenti. Apparti li teduka jkunu fiżikament fil-bajjiet u fil-kosta biex ninfurzaw dak ir-regolamenti applikabbli biex wieħed isegwi. Importanti il-bajjiet huma li huma popolati ħafna għal daqstant nappellaw biex kulħadd jirrispetta li xulxin. Dak l-għawwiem għandu jom postijiet siguri. U għalaq b'appell lis-sidien tad-dgħajjes sabiex ma jsuqux id-dgħajjes taħt l-effett tal-alkoħol, hekk kif il-periklu ta' dan huwa simili tas-sewqan xurban fuq l-art.